Din il-ġimgħa il-Ministru tas-Saħħa Joe Nabela ħabbar li l-isptar ta' Monti Karmeli kien se jingħalaq b'mod gradwali, għalkemm huwa evidenti li l-Gvern ma kkonsulta ma' ħadd qabel ittieħdet din id-deċiżjoni. Konferma oħra li Roberta Bela u sħabu mhux qed jiddiskutu mal-professjonisti fis-settur tas-saħħa. Smajna li ser jingħalaq Mount Carmel. Intom bħala MUMN kontu informati? Le, għadna ma ġejniex informati, rajta fuq il-medja u l-mezza xandir. L-isptar kolħat jaf tal-jum ma mux kem talqu għax biex jissib sptar alternattiv bħala acute psychiatric hospital mux bħal sptar ta' xjuħ li tista' tikkonvertih. Ġifieri nispera fil-ġim li ġejjin infataħnu tolbu l-qatt ħanaraw x'alternattivi hemm u vera għandu bżonn nirranġaw ma' Carmen imma sadattant tospita x'imkien safe kemm għall-pazjenti u kemm għall-infermier li jaħdmu flimkien. Dak għadna narawh. Bil-President tal-MUMN jesprimi tħassib tiegħu dwar se jsir mill-impjegati li jaħdmu f'Monti Karmeli. Intom għandkom informazzjoni jekk il-ħaddiema li kien hemm Mount Carmel u mhux kollha ħejġu lokati ġo dan il-ward? Le, għadna m'għandniex u tinkwetani għax is-sistemi li hemm Mount Carmel mhumiex qegħdin Mater Dei. Din il-ġimgħa stess il-Ministru innifsu qalilna li l-problema tas-saħħa mentali hija sfida li għandha bżonn tiġi indirizzata. Nafu li hija problema realtà fis-soċjetà tagħna u ovvjament la għandek dil problema fis-soċjetà anke fuq il-post tax-xogħol. U huwa propju għalhekk il-aħbar li l-Gvern kien mar lura minn kelmtu u għamel U-turn dwar il-binja ta' sptar ġdid tas-saħħa mentali ġibdet leha ħafna kritika.